Waqt seminar f'San Ġiljan l uffiċjali tal-kumpanija Sargas taw dettalji preċiżi ta' dak li qed jipproponu għal pajjiżna u qed jipproponu l-aqwa enerġija bl-aqwa prezzijiet. This would be an answer to the cleanest energy for the best price. Impjant li jitqiegħed f'Dellimara u jaħdem b'sistema ta' biopaste li jfisser taħlita ta' adam ta' żebbuġ u fossil fuel. Fis-sena 2016 il-prezz tal-elettriku huwa stmat li jkun 19 ċenteżmu tal-euro għal kull unit, fil-waqt li ta' Sargas mistenni jkun kważi bin-nofs, jiġifieri 7 ċenteżmi u 5 milleżmi tal-euro. Dan fl-istess ħin li l-impjant ta' Sargas ser ikun qed iħammeġ bil-wisq inqas minn ta' Dellimara u bekk nevitaw li wara l-2016 inħallsu multi għaliex neċċedu l-emissjonijiet. Dan għaliex il-carbon dioxide li ser joħroġ mill-impjant ser jinqabad u jitpoġġa f'containers biex darbtejn fil-ġimgħa jiġi trasportat lejn id-Danimarka. Sa issa fuq dan il-proġett huma għamlu biss pre-feasibility study u issa jistennew li jagħmlu studju ieħor. Proġett li jekk il-gvern jaċċetta, id-diretturi tal-kumpanija tiġa jikkommettu lilhom infushom illi joħolqu impjiegi ġodda. Bħall-impjant li qed jipproponu għal Malta tiġa jeżisti 1 kilometru nofs bogħod miċ-ċentru ta' Stokkolma, il-belt li fl-2010 ġiet ddikjarata bħala l-kapitali tal-Ewropa. Fil-konsorzju hemm żewġ ġganti oħra, kumpanija Kanadiża u oħra Koreana li ser tibni l-impjant u twasslu Malta. Għal dan il-business seminar kienu mistiedna r-rappreżentanti tal-gvern, iżda dawn ma ttendewx.